20 immigranti ieħor li kienu waslu f'Malta b'mod irregolari ġew rilokati għal pajjiż ieħor. Il-ħidma saret mill-Ministeru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol b'kollaborazzjoni mal-Organizzazzjoni Internazzjonali tal-Immigrazzjoni u l-Aġenzija tal-Unjoni Ewropea għall-Ażil. Dan hekk kif qed tissok tal-ħidma fuq ix-xogħol li nbeda fix-xhur u snin li għaddew sabiex immigranti li waslu b'mod irregolari f'Malta jiġu rilokati fi stati membri oħra. Din ir-rilokazzjoni saret permezz tal-mekkaniżmu volontarju ta' solidarjetà. Fi stqarrija l-Ministeru għall-Intern sostna kif ir-rilokazzjoni hija l-aktar mod effiċjenti ta' kif l-Unjoni Ewropea u l-Istati Membri jistgħu inaqsu l-isfidi li jiġu b'kawża tal-immigrazzjoni irregolari, b'attenzjoni partikolari fuq il-pajjiżi tal-fruntiera, speċjalment fil-każ ta' Malta. Intant ġie sostnut li fil-waqt li dawk l-immigranti li ħaqhom protezzjoni se jiġu mejjuna u se jingħataw id-drittijiet kollha tagħhom skont il-liġi, dawk l-immigranti li ma ħaqhomx protezzjoni jew li jinsabu jgħixu f'Malta b'mod irregolari qed ikunu ritornati lejn il-pajjiż tal-oriġini tagħhom. Fl-aħħar nett intqal li ħidmet il-Pulizija tal-Immigrazzjoni, l-Aġenzija għas-Servizzi ta' Detenzjoni u dipartimenti oħra fih dan l-istess Ministeru se tibqa' għaddejja b'mod sħiħ.